Propju fit-tielet anniversarju mill-bidu tal-invażjoni Russa fl-Ukrajna, id-deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu Ian Borg esprima l-appoġġ kontinwu ta' Malta għal kull sforz lejn il-waqfin mill-ġlied u sostna li kemm l-Unjoni Ewropea kif ukoll l-Istati Uniti tal-Amerika għandhom interess u responsabbilta komuni li jiżguraw paċi sħiħa, ġusta u dejjiema. Dan hekk kif Dr. Borg jinsab fi Brussell għal Kunsill tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea għal dan ix-xahar li kmieni filgħodu approva 16 pakkett ta' sanzjonijiet kontra r-Russja b'aktar restrizzjonijiet fl-oqsma finanzjarji tal-enerġija u l-kummerċ. Fi Brussell mhux biss fakkarna il-vittmi, mhux biss wassalna l-messaġġ li r-Russja għandha twaqqaf b'mod immedjat din il-gwerra. Iżda wkoll l-importanza li nżommu mal-prinċipji li ħaddanna matul din il-gwerra matul dan il-perjodu. Id-deputat Prim Ministru wkoll saħaq dwar qatt ta' prioritajiet li jeħtieġu attenzjoni minnu fih biex kif inhu l-każ fil-Lvant Nofsani jiġi evitat li jerġa' jissokta l-ġlied. Inkomplu ndiskutu u nifhmu lil xulxin bejn Ewropa u anke imsieħba strateġiċi oħrajn bħall-Istati Uniti tal-Amerika għaliex fl-aħħar mill-aħħar huwa fl-interess tagħna lkoll illi ikun hemm is-sigurtà fl-Ukrajna, sigurtà fil-kontinent tagħna. Aktar tard id-deputat Prim Ministru attenda wkoll 13 il-laqgħa tal-Kunsill tal-Assoċjazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u Iżrael li trattat temi reġjonali fosthom il-konflitt f'Gaza u l-Iran kif ukoll ir-relazzjonijiet bilaterali bejn Iżrael u l-Ewropa.